completament program. Silta oħra ukoll interessanti. Sir Thomas Jones Woodward twilet fis-7 ta' Ġunju 1940. U Women Wales, u magħruf aħjar bħala Tom Jones. Il-karriera twila tiegħu għadha għandejja u għadjati bosta konċerti. U wieħed mill-aktar kantanti li għamlu suċċess fis-snin 60 u għadu popolari sal-lum. Matul il-karriera tiegħu bi aktar minn 100 miljun diska. Fuq arranġament tal-kompożitur u arranġatur Albanet, l-Awstrijak Harold Kolasch. Nisimgħu medli ta' kanzonetti ta' Tom Jones kantati għalina minn Tiziana Calleja flimkien mal-kor tagħha. Thank you.